Dr. Carmen Sammut bdiet il-karriera tagħha max-xandir tal-Istat fil-bidu ta' snin 80. Fis-snin design qalbet għal freelancer fil-medja, ippreżentat diversi programmi fuq Radio RTK u fl-2007 rebħet il-Premju Ġurnaliżmu tas-Sena bir-radju. Carmen Sammut li kisbet dottorat mill-Goldsmith College, l-Università ta' Londra, illum hija lecturer fid-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Internazzjonali fl-Università ta' Malta. Riċerka li għamlet dwar il-qasam tal-medja kienet ippubblikata fil-Media and Multi Society fl-2006 li ġie ppubblikat mill-Lexington Press fl-Istati Uniti. Dr. Carmen Sammut mi wara l-aħħar konferenza ġenerali tal-Partit Laburista inħatret bħala chairperson ġdid tal-Fondazzjoni Ideat. F'kummenti lil One News qalet li fi żmien li ġej din il-fondazzjoni se tkompli tikkonsolida l-ħidma mwettqa sa meta twaqfet fl-2009 u tkompli sservi ta' pont bejn is-soċjetà u l-Partit Laburista. Din naħdmu fuq li biex nservu ta' forum li fih jiġu diskussi issues kurrenti. Norganizzaw ukoll korsijiet bħalissa applikazzjonijiet għal korsijiet tal-U Progress li diġà saru s-sena l-oħra u ħanerġgħu nagħmluhom din is-sena għal żgħażagħ li huma interessati li jidħlu għal ħidma politika. U f'dawn il-korsijiet mhux biss inħarsu l-teorija politika, filosofija, l-ekonomija u smoħrajn imma anke kif tagħmel kampanja, pereżempju kif tuża l-internet, kif titkellem fil-pubbliku. Jiġifieri dawk iż-żgħażagħ li huma interessati u jixtiequ jikkuntattjawna imorru fuq il-websites ta' Ideat u jkunu jistgħu japplikaw minn hemmhekk. Mbagħad niltaqgħu ma' stakeholders differenti, mhux biss imsieħba soċjali, imma llum il-ġurnata importanti ħafna komunikazzjoni mal-NGOs, mas-soċjetà ċivili biex naraw x'inhuma ħsibijiet tagħhom, naraw x'inhuma d-diffikultajiet u nippruvaw noħorġu b'soluzzjonijiet. Carmen Sammut tajt li fi żmien li ġej il-ħidma tal-Fondazzjoni Ideat se tiffoka fuq 3 oqsma partikolari: l-ambjent, id-drittijiet ċivili u r-riforma politika. Bħalissa din hija tema kurrenti, kriżi u instabilità fil-gvern inqalat minħabba li membri parlamentari tkellem ħafna fuq ir-riformi politiċi. Imma ilna nisimgħu fuq riformi politiċi minn meta Franco De Bono kien għadu tifel. U aħna nixtiequ li nkomplu nkunu forum ta' diskussjoni fejn jidħol pereżempju finanzjament tal-partiti, fejn jidħol riformi li hemm bżonn isiru fil-Parlament għaliex mhux il-bini ta' Parlament ġdid imma il-mod ta' kif jaħdem il-Parlament huwa importanti u dawn se jkunu diskussjonijiet li naħseb li huma importanti fis-soċjetà tagħna u Ideat tkun platforma għalihom. Tajt li wħud mill-proposti mresqa mill-Fondazzjoni fl-aħħar snin se jsibu posthom fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Naħseb li wħud minn dawn il-proposti li qegħdin isiru li saru matul is-snin ħajsibu rwieħhom fil-manifest elettorali. Tajjeb li ngħidu li hemm rabta bejn Ideat kif għadt u l-istrutturi tal-partit għaliex fl-istatut tal-Partit Laburista il-chairperson ta' Ideat u wkoll membru tal-amministrazzjoni, membru tal-eżekuttiv tal-partit, jiġifieri lok fejn wieħed iwassal dawn is-suġġerimenti u naħseb li rwol kbir ta' Ideat mhux biss minn waqt li l-partitu fl-oppożizzjoni imma wisq aktar meta u jekk il-Partit Laburista jkun fi gvern għax hemmhekk ir-rwol ta' din fondazzjoni u li żomm il-gvern u l-partit fi gvern b'saqaħ mal-art biex jibqa' iħoss dak li qed jiġri fis-soċjetà u jibqa' jħoss il-polz tal-pubbliku. Dr. Carmen Sammut titkellem fuq modi differenti kif issir il-politika. Jiena naħseb li hemm ħafna mezzi ta' kif nagħmlu l-affarijiet fosthom billi nagħtu aktar leħen u nisimgħu aktar lis-soċjetà ċivili. Mhux billi nikkaparaw is-soċjetà ċivili, ma billi naraw x'inhuma jgħidu x'inhu jgħid il-pubbliku billi jkun hemm aktar element ta' komunikazzjoni mhux li tiġi mill-istrutturi imma li nisimgħu x'inhu ma jgħidu n-nies u l-politika ma tkunx biss politika li kultant issir għax nisimgħu x'jgħidu l-opinion polls jagħtuna numri imma l-ħsejjes tal-pubbliku tal-individwu l-waġġat tagħhom mhux dejjem jistgħu biżżejjed. Barra minn hekk jiena nemmen ukoll f'politika inqas polarizzata. Waħda mill-ħasriet tagħna li dejjem naraw kollox in terms ta' iswed u abjad jew nkella ta' aħmar u blu u naħseb li wasal iż-żmien li mmorru lil hemm u li bdew inħarsu aktar lejn x'inhu fl-interess nazzjonali.